Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch ħeġġeġ lill partijiet kollha biex iħarsu l-waqfien mill-ġlied f'Gaza filwaqt li jinkoraġġixxa lill-komunità internazzjonali biex issostni r-rankatura tal-pjan ta' paċi biex tissokta l-ħidma għas-soluzzjoni ta' żewġ stati. Matul il-jum ta' tnejn fis-sessjoni ta' Ottubru tal-Kunsill tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea fil-Lussemburgu, id-Deputat Prim Ministru Malti laqa l-pjan ta' paċi f'Gaza imħabbar aktar kmieni dan ix-xahar filwaqt li faħħar lill-Istati Uniti, l-Eġittu, il-Qatar u t-Turkija għal-medjazzjoni tagħhom fil-ftehim. Importanti issa il-monitoraġġ, importanti l-implementazzjoni, mhux biss il-ħelsien tal-ostaġġi li kien importanti ħafna u anke allura dak illi talbu il-Hamas il-ħelsien tal-priġunieri, iżda wkoll illi jibqa' il-waqfien mill-ġlied kif ukoll ngħaddu għal fażijiet l-oħrajn. Malta dejjem tkun qiegħda hemmhekk sabiex toffri anke l-ispazju tagħha, l-esperjenza tagħha dak li għandu x'jaqsam taħdidiet ta' paċi. Matul il-laqa Malta wissiet ukoll li aktar ma tittawwa l-aggressjoni tar-Russja kontra l-Ukrajna, aktar qed ikun hemm teddida għal paċi u s-sigurtà globali.